Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Illum f'Malta nagħmlu ċelebrazzjoni ta' San Publiu Prinċep ta' Malta, l-ewwel Isqof Malti. Infaħħar dan il-qaddis għax laqa il-San Pawlu sħabu mimħabba kbira. Jalla anki aħna il-proxmu nilqgħuh kif nistgħu bimħabba. Għannu qasijiet tagħna nitolbu maħfra biex niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa. Int mallem tajjeb tagħna mulej ħnina. Int raj tajjeb tagħna Kristu ħnina. Int sultan ħanin tagħna mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-qudiesa din nofruha għal Ruħ Luis Tabone u skont l-intenzjoni tal-familja Tabone. Nitolbu. U Alla int oġbok li San Publiu jilqa lill-Apostlu missierna San Pawl u jżommu għandu bil-qalb. Għamel li bil-merti u t-talb tal-istess Publiu nejxu fuq din l-art ma' qudin miegħek, bil-fidi u bil-imħabba biex niksbu lejna ta' dejjem fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi salta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta ħlisna mill-Larqa, sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġiebu ruħhom magħna biħlewwa li ma bħala. Laqgħuna tajjeb lilna l-koll u qabdulna ħuġġieġa għax kienet diet niżla x-xita u kien il-bart. Mela Pawlu qabdat skuk nixfa u tefaħħhom fin-nar. Fit-skuk kien hemm lifa li malli ħasset is-sħana ħarġet u qabdet majjit Pawlu. In-nies tal-gżira kif raw il-lifa mdendla majjidu bdew jgħidu wieħed lill-ieħor dan ir-raġel żgur xi qattiel għax għad li ħellisha mill-baħar il-ġustizzja ma ħallitux jgħix. Imma hu farfar il-lifa ġon-nar u ma ġralu xejn. Huma stennew li se jaraw jintefaħ jew jaqa' u jqum f'daqqa. Wara li damu jistennew ħafna u raw li ma ġralu ebda deni, bidlu l-ħsieb u bdew jgħidu li kien xi Alla. F'dak l-inħawi kien hemm loqsma tal-prinċep tal-gżira li kien jismu Publiu. Dan laqana u bil-qalb kollha żammna għandu 3 ijiem. Missier Publiu inserta mixħud, marid bid-deni u d-diżenterija. Pawlu daħal ħdejh, għamel talba, qiegħed idejh fuqu u fejqu. Wara dan imbagħad bdew ukoll jersqu għandu l-morda l-oħra tal-gżira u hu fejjaqu. U rewna ġieħ kbir u meta ġejna biex nitilqu qabbew fuq il-ġifen kull ma konna neħtieġu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Int mulej, is-sem tal-wirt tiegħi. Int mulej, is-sem tal-wirt tiegħi. Ħarisni, o Alla, għax fik jien nisken. Jienet lill-mulej, int Sidi, m'għandix ġiet ieħor ħliefek. Mulej, int is-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Int iżomm f'idejk xortija. Int mulej, is-sem tal-wirt tiegħi. Imbierek lill-mulej li tani l-fema. Imqarb il-lejl qalbi tallimni inżomm il-mulej dejjem qudiemi għax bih fleminti
qatt ma nitħarrek. Int mulej is-sem tal-wirt tiegħi. Int tallimni t-triq tal-ħajja. Hemm il-milja tal-ferħ quddiemek. Hemm l-għaxqa għal dejjem fl-emintek. Int mulej is-sem tal-wirt tiegħi. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Natikom komandament ġdid li tħobbu li xulxin kif ħabbejthom jien, jgħid il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu bl-anġli kollha miegħu, imbagħad joqogħdu fuq it-tron glorjuż tiegħu. Qudiemu jinġabru l-ġnus kollha u jifridhom minn xulxin bħal mar-raj jifred in-naċ mill-mos. In-naċ qiegħedhom fuq il-lemin tiegħu u l-mos fuq ix-xelluk. Imbagħad is-sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lumin tiegħu: ejjew imbirkin minn missieri, ħudu b'wirt tagħkom is-saltna li tħajjet għalikom sa mill-ħolqien ta' dejjem. Għax jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont eri u libbistuni, kont marit u ġejt tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu żuruni. Imbagħad iweġbuh il-ġusti mulej jgħidulu: meta rajnek bil-ġuħ u tbajnek u bil-għaġġ u sqejnek, meta rajnek barrani u lqajnek, jew eri u libbisnek, meta rajnek marit jew fil-ħabs u ġejna nżuruk. U s-sultan iweġibhom u jgħid: tassew tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dan ħuti għamiltuh miegħi. Il-kelma tal-mulej. Meta wieħed jagħmel vjaġġ ikun jaf meta se jitlaq u minn fejn se jitlaq u jkun jaf fejn se jasal u meta se jasal. Hekk għamel San Pawl, telaq mill-Palestina biex imur Ruma. Żgur dak iż-żmien ma setax ikun jaf meta se jasal Ruma. U lanqas jaf kien jaf kif se jiġilu u x'ġralu. U ġralu b'mod providenzjali għalina l-Maltin li waqaf bil-nafraġġu tiegħu fostna. Issa fil-ħajja tagħna wkoll għandna vjaġġ tul ħajjitna kollha. Nafu fejn aħna, forsi, nafu fejn irridu naslu u llum il-Vanġelu jagħtina tama kbira, ma kbira ħafna, għaliex il-post tagħna, id-destinazzjoni tagħna, id-destin tagħna huwa il-ġenna. X'hekk qalilna: ejjew imbirkin minn missieri, ħudu b'wirt tagħkom is-saltna talla imħejjija għalikom u għad-dinja kollha. U jekk noqogħdu nifhmu xi ħaġa fuq din, verament tagħtina kuraġġ fil-ħajja tagħna għaliex aħna mixjin lejn il-ġenna u mhux lejn l-infern. Il-Vanġelu kien ikompli wkoll dawk il-ħżiena li qogħdu fuq in-naħa tax-xelluk. Imma min huma dak tax-xelluk? Huma x-xitan u sħabu. Għax għalihom kien maħluq l-infern u jeżisti. Nistgħu mmorru hemmhekk ukoll, imma Alla ma jridx, ma jridniex immorru hemmhekk għax ma ħalaqniex
biex iwarrabna, imma ħalaqna biex igawduh miegħu. Biex hekk tallimna fil-katekizmu illi Alla ħalaqna għalih biex narfuh u nħobbuh. U Sant Agustin ikompli ħajjitna twildet minnek u mingħajrek il-ħajja tagħna mija xejn. Imma bik hija kollox. U allura dan huwa l-ferħ. Allura għandna din it-triq. U x'inhi din it-triq li twassalna l-ġenna? Jgħidilna llum. Dak kollu li tagħmlu ma' wieħed mill-iżgħar fost ħuti qegħdin tagħmluh miegħi. Nagħtikom f'majna wkoll qabel il-Vanġelu kmandament ġdid. Ħobbu lil xulxin kif jien ħabbejtkom. Jiġifieri il-port fejn se naslu nafu. It-triq nafuha wkoll, imma triq tal-imħabba twassalna żgur il-ġenna. Allura aħna speċjalment li jidrinna li mexxin sewwa rridu nenfasizzaw iktar il-ħajja tagħna bħala ħajja ta' mħabba. Għax hekk Alla ħalaqna mill-imħabba tiegħu jixtieq minna ħajja ta' mħabba. U jekk ngħixu din l-imħabba żgur ngħixu fil-paċi ma' nafusna u paċi mal-oħrajn. Nitolbu l-Mulej iżommna dejjem f'moħħna li fit-triq tal-imħabba twassalna il-ġenna għax hemmhekk Alla qed jistennina. U bil-wifqa aħna u niftakru llum bil-qal kbira ta' San Publiju li laqa lil San Pawlu l sħabu wara li ħelsu mill-erqa nitolbuh u ngħidulu: Ejn il-poplu tiegħek Mulej, ejn il-poplu tiegħek Mulej. Sabiex tieqaf mal-isqof tagħna Anton, ħalli bil-kelma u bl-eżempju ikompli jmexxi l-Knisja tiegħek hawn f'Għawdex nitolbu. Ejn il-poplu tiegħek Mulej. Sabiex tagħti id-den lil dawk li għandhom f'idejhom it-tmexxija ta' dawn il-gvejjer biex jimxu dejjem skont it-tagħlim ta' Kristu nitolbu. Ejn il-poplu tiegħek Mulej. Sabiex il-barranin li jaslu fuq xtutna isibu fina l-imħabba li sabu f'San Publiju u l-morda tagħna il-fejqan li sabu f'San Pawl nitolbu. Ejn il-poplu tiegħek Mulej. Sabiex is-sedda fost il-Maltin u l-Awċin li għandna isliem laqda u isliem nitolbu. Għal dawk id-divoti tal-Santwarju ta' Pinu biex fit-talb tagħhom lil Madonna iżommu f'għajnejhom it-triq tal-imħabba li twassalna għand Ġesu fil-ġenna nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Preghiamo perché il Signore che ci ha indicato la strada per arrivare in paradiso lo possiamo viverla in pieno con l'amore fraterno a vicenda. Nitolbu. Fiskiet il-resqu it-tal personali tagħna. O Alla, insejjaħt lill-missirijietna d-dawl tal-Vanġelu permezz ta' San Publiju li laqa fi gżira lill-Apostlu San Pawlu sħabu. Bit-talb tiegħu għamel lilna li bħalu nagħtu xhieda tal-fidi fl-imħabba tagħna bi Kristu Sidna. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tubitek tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsiralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-inbit
nissibħu ma' natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajdna dal-imbit li din nofrulek, frott tad-dili u xorb il-bniedem li minnu jisralina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej is-sakrifiċċju ta' tpattija u tifħir li qegħdin nofrulek fil-kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Publiju biex nagħilgħu il-maħfra ta' dnubietna u narfu dejjem ir-rodurek ħajr bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżukħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġit ta' salvazzjoni tagħna li dolodu ir-rodurek ħajr ta' dak kollu li tagħtina bi Kristu Sidna. Aħna nafu li għal-glorja tiegħek bla jes int wiżer lilna bnedmin dajfa u mill-istess natura dajfa tagħna bekk inti tagħder u tħenn għal min jintilef u minn fejn nkunu ġarrabna t-telfien twassalna salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Beħ il-tajja kollha tal-anġu l-qaddisin ferħan għal dejjem quddiemek ifaħruk flimkien ma tagħhom il-qatt tal-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċit, ismawet u l-art mlija glorja tiegħek, osanna fil-oli ta' smawet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smawet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem id-dem li jxerret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru il-mettijek mulej xandi bil-ferra u mettijek nistennawk sa ma tiġi fil-glori. Għalek aħna u namlu dam tifkira tal-mewt u l-awment ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċa tal-salvazzjoni u rodurek ħajra xoġbuk tilana għan u dimek biex naħduk u mitċakontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisawijiet li jimna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taf li mħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu Qaddis kollu tiegħek. Ftakar f'ħutna, speċjalment Luis Tabone u l-familjari li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar f'ħutna dak li laqdu bit-tama tal-awmin, daħħal qudiemek il-mejtin kollha fid-dar tas-seb tiegħek.
ħen għalina l-kol nitolbuk, għatlina u kol il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi mqazzom Malla Marija, San Giusepp, l-Apostli, San Publiju u l-qaddisin kollha li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Kif fit-talb u fidi tagħna narfu li Alla huwa missierna, allura falla l-missier naraw ukoll bħala ħutna il-proxmu u għalhekk nitolbu kif għallimna. Missierna li inti fis-smawet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-semejda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la daħanniex fid-ġejb iżda l-iżda mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għedt l-apostli tiegħek, inħalilkom islem natikom islem tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf Alla li tnaħħi d-nubet ta' dinja għanna lina. Ħarruf Alla li tnaħħi għatina lina. Ħarruf Alla li tnaħħi. Danu Ġesu, danu l-ħarruf Alla li jnaħħi d-nubet ta' dinja ħajn jinaħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Ma jiftħolix li titfortat s-sar. Id-dajt kelma wahda u ruħi. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem.
Grazzi, Signoralla. Gloria al Misser li benu l-Spiritu Santu. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox, Misser ta' kull farroċ u sliem, aħna nġbarna hawn flimkien fit-tifkira ta' San Publiu biex nagħtu ġieħ lill-ismek bis-sagrament tal-iben il-waħdini, għatina li tqarbina li għamilna tkun għalina ran ta' fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Qabel il-barka tal-aħħar ngħidu talba l-Madonna ta' Pinu biex tħarrisna, speċjalment biex fit-treq tagħna fil-vjaġġ tal-ħajja ngħixu il-mħabba dak il-kmandament li Ġesu ħallilna. Ngħidu slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirkejn vosti nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlobalina metimmin issa u fis-sija tal-mewt tal-Amen. Il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox il-Misser, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.